4 ċentri f'Malta u Għawdex reġgħu taw ħajja ġdida lill-oġġetti li kienu se jispiċċaw fil-misbla filwaqt iffinanzjaw inizjattivi importanti ta' konservazzjoni sa mill-2022. Miftuħ tagħhom ir-reuse centers attiraw madwar 30,000 persuna u ġġeneraw madwar 100,000 euro fi qliq li qed jintużaw biex jiġu finanzjati proġetti ambjentali fosthom inizjattivi għal ħarsin tan-naħla Maltija. Din l-istorja ta' suċċess kienet ċentrali waqt żjar uffiċjali fis-sit tal-Waste Surf tal-Kus Għawdex fejn il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli flimkien mal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri osservaw kif l-iskart qed jinbidel f'riżors għal ġid ambjentali. Il-qliq ġenerat mill-beħ ta' oġġetti użati qed jintużaw b'mod dirett fi proġetti ta' konservazzjoni ambientali. Il-Ministru Dalli enfasizzat li s-suċċess ta' reuse centers juri r-responsabilità ambientali iġġib magħha ħafna benefiċċji. Qegħdin indaħlu fil-kultura fil-ħsieb tagħna u hawnhekk nirringrazzja l-poplu li qiegħed jikkonkorri f'din il-linja ta' ħsieb li affarijiet li għadhom tajbin imma li forsi m'għadniex nużaw xorta huma riżorsa importanti li tista' tintuża minn ħaddieħor. U allura nieħu gost nara li kellna iktar minn 30,000 fruħ li konkorrew għal dawn ir-reuse centers u li sissa irnexxielna niġġeneraw aktar minn 110,000 euro li ser imorru għal proġetti ambjentali. Il-Ministru Camilleri stqar li dan iċ-ċentru kien suċċess għaliex ħafna familji ħadu affarijiet li ma kinux baqgħu jużaw u nxtraw minn individwi oħrajn bi prezz baxx. Dawn nemmen li fejn jidħol ir-reuse huwa importanti li nkomplu ninċentivah sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkunu qegħdin naqsu l-iskart u aktar minn hekk ukoll inkunu qegħdin nikkonsmaw inqas prodotti biex ngħidu hekk li jsiru mill-ġdid. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Waste Surf Richard Bilokka qal li r-rispons mill-pubbliku f'dawn ir-reuse centers huwa tassew inkoraġġanti.